Jason Azzopardi instab ħati li kiser il-kodiċi tal-etika meta ma ddikjarax id-dħul għal fini taħlas ta' taxxa fuq medda ta' snin. Dan ħareġ mir-rapport tal-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika li qalb moċċar li l-iskuża li ġab Jason Azzopardi għax naqas li għamel dan ma teżonorax. Jason Azzopardi kien ġab skuża li ma daħħalx it-tax returns tiegħu għax kien għaddej minn proċess ta' separazzjoni, proċess li għaddu minnu persuni oħrajn ukoll. Fil-fatt il-Kummissarju għall-Istandards stess qal li l-iskuża li ġab Azzopardi mhix skużabbli għax tiġri lil eluf ta' ċittadini Maltin fis-sena. Il-Kummissarju għall-Istandards qal li fl-impenji ta' avukat prattikanti u ta' kull professjonist di natura jinkludu l-amministrazzjoni tal-affarijiet tiegħu u ċertament jinkludu l-emil ta' dikjarazzjonijiet tat-taxxa u l-ħlas tat-taxxi dovuti minnu. Mir-rapport li kien sar wara li One News kien żvela l-istorja f'Marzu ta' sentejlu, jiġifieri li Jason Azzopardi ieħor ma ddikjarax it-taxxa daħlu il-menti li fetħu fost oħrajn Jason Mikallef u ħareġ li Azzopardi laqqas wieġeb fil-ħin biex jispjega ruħu għal dak ir-rappurta dwaru. Il-Kummissarju għall-Istandards dak iż-żmien George Hisler iżda ma laqx ir-rapport u kellu jalqu il-Kummissarju sedenti Joseph Azzopardi. Hisler kien taħ ma' ċans biex iwieġeb, madankollu l-eks deputat nazzjonalista kien talab iżjed żmien biex joħroġ bl-iskuża ta' separazzjoni. One News kien irrapporta wkoll li Jason Azzopardi għanqal dubji kbar meta f'tax return oħra li jagħmel l-unika waħda li daħħal f'4 snin iddikjara li ma qala xejn mill-professjoni tiegħu. Fi kliem ieħor, anke jekk hu magħruf bħala avukat imqabbad, l-unika tax return li daħħal ukoll kienet qanqlet id-dubji. Fil-fatt wara li One News kien żvela din l-istorja, Jason Azzopardi mar jiġri ibiddel id-dikjarazzjoni tat-taxxa dubjuża u żied dħul sostanzjali li qabel kien ħalla barra. Quddiem dan kollu, Jason Azzopardi kien sab l-appoġġ tal-kap nazzjonalista Bernard Grech ieħor li jagħmel snin ma jħallas it-taxxa dovuta minnu.